Fir-raba' jum tal-ġuri, l-eks kontistabli tal-pulizija, akkużat li stupra u ta' fastidju sesswali lil żewġ kollegi tiegħu ġie deskritt bħala untouchable. Il-ġimgħa fil-qorti d-difiża spjegat kif il-prosekuzzjoni ma rnexxilix tressaq provi biżżejjed rigward dak li l-eks pulizija ġie akkużat bih. Il-prosekuzzjoni min-naħa tagħha qalet li l-akkużat kellu l-attitudni li seta' jagħmel li jrid, tant li kien tratta lill-vittma kif rietu u ġaba biċċa tal-art. Il-prosekuzzjoni insistiet li l-pina m'għandix tkun minima fid-dawl li l-akkużat huwa pulizija u li suppost jipproteġi u jipprevjeni l-atti mixli għalihom. L-avukat tat-difiża Franco De Bono sostna illi l-fatt li t-tieni vittma straħet fuq dak li qaltilha l-ewwel vittma jiffizzja serjament ir-rapport dwar dan ir-reat u kien biss wara li kelmiet tal-ewwel vittma li dawn iddeċidew li jirrapportaw u għalhekk sostna li d-difiża temmen li m'għandux ikun hemm pena ta' ħabs. Intant l-imħallef Consuelo Cherry Herrera li qed tippresedi il-ġuri qalet li s-sentenza min-naħa tagħha se tingħata nhar it-tnejn li ġej. Dan il-ġuri instema' mingħajr ġurati u flimkien mal-avukat De Bono l-akkużat għandu jiddefendih ukoll lill-avukat Edward Gatt. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-avukati Darlene Grima u Angel Vella mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali filwaqt l-avukati Lara Dimitrijevic u Stefani Caruana qed jidhru parti ċivili għall-allegati vittmi.